L-inizjattivi tal-Gvern f'dawn l-aħħar xhur qed iħallu l-frott tagħhom. Dan joħroġ b'mod ċar mill-kummenti pożittivi li l-Aġenzija Internazzjonali Standards and Poor's kellha dwar il-qagħda ekonomika ta' pajjiżna. Standards and Poor's qed tafferma li l-ekonomija tagħna hija stabbli u li mistennija tkompli tikber. Fil-fatt l-Aġenzija klassifikat l-ekonomija ta' Malta BBB+ A-2. Huwa li qed jgħidu li l-outlook ġifieri kif iħarsu l-qudiem huwa stabbli. Ġifieri m'għandhomx l-ebda ħsieb illi jbidlu l-andament jew nkella l-mod ir-rating il-marka li qed jagħtu l-pajjiżna. Dak huwa sinjal tajjeb. Jidher li dan huwa riżultat ta' miżuri li nieda l-Gvern f'dawn l-aħħar xhur. Fost dawn Standards and Poor's issemmi il-power station li taħdem bil-gass, interconnector cable bejn Sqallija u Malta, iż-żieda tan-nisa fil-post tax-xogħol, it-tariffi il-ġodda tal-enerġija u żieda fl-importazzjoni. Miżuri li ħallew impatt qawwi fuq l-iżvilupp ekonomiku ta' pajjiżna. Fir-rapport tagħha Standards and Poor's tbassar li għal din is-sena l-ekonomija ta' Malta ser tara tkabbir ta' 2.4%. Filwaqt li fuq medda ta' 4 snin qed ikun previst li l-ekonomija Maltija tikber b'2%. Barra minn dan ir-rapport jgħid li l-ekonomija Maltija tista' tesperjenza aktar tkabbir milli qed ikun antiċipat. Dan riżultat ta' żieda fit-turiżmu, l-industrija tal-manifattura u microelectronics. Żviluppi li ser ikomplu jgħinu sabiex jitnaqqas id-dejn tal-pajjiż. Dwar finanzi qed jgħidu s-sitwazzjoni kif inhi, ġifieri li d-dejn huwa għoliju, però qed jaraw li hemm ċertu dħul li l-Gvern qiegħed jistenni u allura li wassal biex il-Gvern biex id-dejn, skużawni, jibda nieżel ukoll.